Daqskem jinħaj jgħid il-mulej il-mew tal-midnet jina marħiċ jista joġobni li ħerġaluna nitri ħazina u jibda Atuni widen u hersu leha Isimo lehni u tidurru Hatnamel makum li yibqal dejjem Dini meħabti skont il-wedi Swami lefniri min ayr lemiri ifidi meyetha bla frod fismi neishu il-kelma għax b'gid bassara jek min dewemiha min ayr twemmi Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Ħutiezi jesejjew nidħlu biex ngħixu din il-ġimgħa imqazza, il-ġimgħa l-kbira. Għan-Nisrani din hija il-ġimgħa l-aktar importanti tal-ħajja tiegħu. Għaliex hija l-ġimgħa li fija kontinwament naraw l-ikbar ġesti ta' imħabba li l-mulej jista' jagħmel għal bniedem. Kif ukoll nistgħu nitgħallmu aħna wkoll matul din il-ġimgħa biex nirrispondu għall-imħabba ta' Alla lejna bl-imħabba sinċira tagħna. U għalhekk fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna fiduċjusi fl-imħabba tiegħu ejjew nitolbuh jaħfer in-nuqqasijiet tagħna. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabbtu mulej ħniena Kristu Ġesu li tlajt fuq is-salib biex tiġbed il-kulħadd lejk Kristu ħniena. Mulej Ġesu, mill-kustat miftuħ tiegħek, int tajt ħajja ġdida il-kull wieħed u waħda minna. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-irwieħ tal-familja Rapa u Dorin Borġ. Nitolbu. Ħares lejna o Alla li tista' kollox. Ara kemm nonqsu fost tanti ġrib ta' bnedmin dajfa li aħna u għamel li nieħdu ir-ruħ għal merti tal-passjoni ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Araw il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen il-moħtur tiegħi li bih qalbi strieħet. Qed l-Ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jajjaġġ, ma jollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazezz. Qasban ġelġla ma jiksiriex, mużmih nemnem ma jitfieħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa
ma jgħijiex, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art u l-gżejjer imbeda jistennew il-liġi tiegħu. Dan jgħid Alla, il-Mulej, li ħalaq u firex is-smewiet u l-medda tal-art bil-frott u l-ħlura tagħha, li jagħti l-ħajja lil poplu li hemm fiha u r-ruħ lil dawk li jgħixu fiha. Jien, il-Mulej, sejjaħtlek fis-sewwa, battek minn idek u ħaristek u għamilt minnek patt tal-poplu dawl għal-ġnus. Biex inti ftaħ għajnejn l-omnja, toħroġ lil-sira mill-ħabs u l-dawk li hemm fid-dlam minn dar l-eluq. Il-kelma tal-Mulej roddu ħajr lill-Alla. Il-Mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Ngħidu, il-Mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-Mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min min għandi nibża? Il-Mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer? Ngħidu, il-Mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Meta jqumu għalija l-ħżiena biex jaħtfuni u jikluni, dawk li għandhom għalija l-dewwa tiegħi huma jitfixklu u jaqgħu. Ngħidu, il-Mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Imqar jekk eżerċti huma għalija, xejn ma tibża qalbi. Imqar jekk gwerra tqum kontrija, jiena nibqa' qalbi qawwija. Ngħidu, id-dawl, il-Mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li għad nara it-tiba tal-Mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-Mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-Mulej, ngħidu, il-Mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Glorja u tifħir lilek Kristu. Glorja u tifħir lilek Kristu. Islim għalik, Sultan tagħna, int biss ħennejt għalina fl-iżbalji tagħna. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. 6 jiem qabel il-festa tal-Għid, Ġesu mar Betanja fejn kien joqgħod Lażru li Ġesu kien qajjem mill-imwiet. Hemmhekk għamlulu ikla. Marta bdiet isservi waqt li Lażru kien wieħed minn dawk li qagħdu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libra fwieħa tan-nar tpur tiswa ħafna u dil-kedbija riġlejn Ġesu imbagħad ixxottahomlu b'xara u id-dar imtliet bir-rieħa tfuħ. Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxiepli tiegħu dak li kien se jitradih qal: din il-fwieħa għax ma nbijjeċ 300 dinar biex ingħataw lill-foqra. Iżda dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma x'kien ħalliel u billi jew kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kienu jaqilgħu. Qallu Ġesu: ħallija, din il-fwieħa kienet refeta għal jum id-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom, imma lili mhux dejjem issibuni. Kotra ta' Lut saru jafu li jew kien qiegħed hemm u marru mhux biss minħabba Ġesu, imma wkoll biex jaraw lil Lażru li huwa kien qajjem mill-imwiet. Għalhekk il-qassisin il-kbar ftehmu li joqtlu l-Lażru wkoll għax minħabba fih minn Lut bdew jittilquhom
u jemnu f'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Qegħdin ngħixu eżjes l-aħħar ġimgħa ta' Ġesu. L-aħħar ġimgħa li fiha Ġesu se jurina xi tfisser l-imħabba. U jurijilna mhux bil-kliem imma bil-fatti. M'hemmx imħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Ix-xenek tal-lum nidħlu fid-dar ta' Marija, Marta u Lazru. Id-dar ta' Betanja, fejn dawn il-ġesti li qegħdin insiru qegħdin diġà iħabbru minn qabel x'sejjer ikun il-frott tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Ħansemmi 3 punti osra u importanti. Marta, Marija, Lazru ħejjew rikla għal-mulej biex juruh il-ħbiberija sinċira tagħhom biex jilqgħuh f'darhom. Imma minn hawn ftit ieħor sejjer ikun il-mulej innifsu li mhux biss se ħejji l-ikla għalina imma hu innifsu ħajdur fuqna u jgħidilna dawnu ġismi moti għalikom, dawnu demmi imxerret għalikom, ħudu u kulu, ħudu u ixorbu. It-tieni ġest li jinsibu hawnhekk f'dan il-Vanġilu tal-lum, Marija taħsel is-saqajn ta' Ġesu bil-fwieħa. Il-ħasil tas-saqajn kien xogħol li jagħmluh l-iskjavi lil kull pellegrin li jasal f'darhom. Ma ninsewx dawk iż-żminijiet it-toroq kunu kollha tajn, trapp, bil-mixi, ħafna vjaġġar isir bil-mixi, u allura anke s-saqajn huma għajjenin, maħmuġin. U dan ix-xogħol kienu jagħmluh l-iskjavi. Marija turi imħabbita lejn Ġesu billi hi stess taħsillu saqajh mhux biss sempliċement ftit ilma, imma bifwieħa li l-aktar tqumum il-flus, il-fwieħa li bijaw anke kienu jidilku l-itzma tal-mejtin tal-eżis tagħhom. Fatti Ġesu jgħid dan għamlitu biex tħejji l-ġisem tiegħi għad-difna. F'dik il-fwieħa hemm iġbija ta' xi tfisser l-imħabba sinċira. L-imħabba sinċira bejn ir-relazzjonijiet ta' bejnietna, bejn ir-relazzjoni tiegħi ma' Alla. Alla tant iħobbni li qed joffri ħajtu għalija u jiena wkoll nurih dejn l-imħabba tiegħi billi nagħtih dak kollu li hu għal qalbi. Nagħtih il-qalbi stess, l-imħabba tiegħi. Tielet punt, il-fwieħa imliet id-dar. Imliet id-dar għaliex? Għaliex hija l-fwieħa tal-imħabba. Hawnhekk żbalja Ġuda. Ġuda ra il-fwieħa bħala tberbieq ta' flus u ma kienx kapaċi jaqra li f'dak il-ġest li kienet qiegħda tagħmel Marija hemm relazzjoni sinċira ta' mħabba bejn il-bniedem u Alla. Hemm ir-risposta ta' kull bniedem lejn Alla. Jew nitolbuh
Il-mulej Alla llum din il-grazzja biex id-djar tagħna jimtlew tassew bil-fwieħa ta' relazzjonijiet sinċira bejna u bejn Alla u ta' relazzjonijiet sinċira fil-ħajja taż-żwieġ bejn il-koppji, bejn il-ġenituri u bejn l-ulied. Din hija l-fwieħa li kapaċi tfewwaħ il-ħajja tiegħi u tiegħek. L-imħabba lejn Alla, l-imħabba lejn xulxin. Għalhekk il-foqra insibuhom dejjem magħna biex lilhom ukoll inkomplu nuruhom l-imħabba tagħna. Infaħru lil Kristu l-qaddejjum li jisofferenti u nitolbuh biex ikollu ħnina minna u jisalvana. Ngħidu flimkien bil-mewt tiegħek mulej atina il-ħajja, bil-mewt tiegħek mulej atina il-ħajja. Għal katekumi għal dak kollha li sejrin f'dan il-għid jirċievu s-sagrament tal-Magħmudija biex jikbru fl-imħabba tagħhom u jitwildu fi Kristu Ġesu, nitolbu bil-mewt tiegħek mulej atina il-ħajja. Għal dawk kollha li qegħdin iħossuhom imbeda minn Alla biex jarfu li l-imħabba ta' Alla, il-grazzja ta' Alla tisboq kull dnub u kull fraġilità tal-bniedem, nitolbu bil-mewt tiegħek mulej atina il-ħajja. Għalina il-koll biex ngħixu il-misteri tal-għid billi jinkunu tassew għaddejja umli u nuru imħabba vera lejn ħutna, nitolbu mulej bil-mewt tiegħek atina il-ħajja. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej fewwaħ il-familji tagħna bil-grazzja tiegħek, bl-imħabba tiegħek biex huma wkoll ikunu xhieda tal-fwieħa tiegħek f'imħabbithom lejn xulxin, lejn il-morda, lejn dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu tiegħek mulej atina il-ħajja. Fiskiet inresqu it-talb tagħna. Ftakar missier fil-ħniena tiegħek għaddi ħares il-familji kollha tagħna. Għati lilna fi Kristu ibnek il-ħajja ta' dejjem u l-paċi li tant nixtiequ fil-qalb tagħna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej ħares lejn is-sagrifiċċju qaddis li sejrin nofrulek. Int fil-ħnina tiegħek waqqaftu għalina biex ninħelsu mis-sentenza tal-mewt mogħtija lilna minn qabel. Għamel li bih naqilgħu il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfu lubna il-fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna.
Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Waslu il-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija ibnek salvana u il-qawmien glorjuż tiegħu mill-mewt. Jiem li fihom issir ir-rebħa fuq is-supervja tal-għadu qadim tagħna u nfakru il-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li jintennulek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-raj bati, ħa l-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int o salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk, aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u mal-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu is-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni.
Eħlisna u nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħarjex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint rejt fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn fid-djarkom. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jixtieqlix tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Nitolbu. Żur mulej lill-poplu tiegħek, żommu dejjem taħt il-ħarsien ta' tjubitek lil qlubna ikkonsagrati bil-misteri qaddisa u għenna nħarsu fina il-mezzi tas-salvazzjoni li inti fil-ħnina tiegħek oġbok tatina bi Kristus jedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Komplu ngħixu din il-ġimgħa mqazza bil-kontemplazzjoni tagħna tal-wiċċ ta' Kristu. Ngħixu fil-paċi bejnietna, fil-paċi tiegħu. Inroddu ħajr lil Alla.